Student ta' 14-il sena ta' nazzjonalità Libjana li attendi l-iskola sekondarja ta' Santa Clara f'Pembroke kellu jted b'urġenza l-isptar Mater Dei wara illi sofra daqqiet ta' sikkina fil-bitħa tal-iskola mingħand student ieħor. Il-każ seħħ it-tnejn filgħodu għal ħabta ta' 8:15 ftit qabel l-istudenti daħlu għal-lezzjonijiet tagħhom. Tifel ieħor ukoll ta' 14-il sena ta' nisel Libjan inżamm mill-pulizija l-aktar sħarriġ. Net News jinsab informat illi l-vittma qala tal-inqas daqqa waħda f'ġembu u jinsab f'kondizzjoni stabbli biż-żewġ tfal huma tnejn studenti fil-Form 4 ta' din l-iskola sekondarja. Kelliem għall-pulizija konferma illi l-arma li ntużat kienet sikkina illi ġiet elevata minn fuq il-post. L-arma ma ġifieri qed ngħidu aħna mqas sikkina mhux. L-arma hija sikkina. Imma ovvjament dina ġiet elevata wkoll fuq il-post u l-persuna li kien involut kif qedtilkom jitkellem kemm min-naħa tal-pulizija fil-preżenza tal-ġenituri, anke fil-preżenza ta' social workers u anke kemm l-isptar u kemm hawnhekk uffiċjali min-naħa tal-Victim Support Unit min-naħa tal-Korp tal-Pulizija li qegħdin ukoll jassistu f'kemm dak li hemm bżonn kemm mhux biss għall-vittmi u anke għall-istudenti kollha l-oħra. Nappella għal-kawtela f'dan il-moment. Il-ġenituri ta' żewġ studenti ġew informati b'dan il-każ serju filwaqt li l-istudent li allegatament aggredixxa lit-tifel ieħor qed jiġi interrogat. Inevitabilment il-kumplament tal-istudenti kienu taħt ċokk kbir fejn uħud minnhom ingħataw l-għajnuna medika trauma li sofru. Filwaqt li uħud ġew interrogati mill-pulizija bil-ġenituri l-oħrajn ġew kuntattjati mill-amministrazzjoni tal-iskola. Intant, bil-każ kien informat il-Maġistrat tal-Assa Filip Garja Farrugia li ħatar inkjesta maġisterjali fejn qabbad diversi esperti sabiex jassistuh fl-investigazzjoni.